ftit tal-ħinilu għala il-perjodu li fih setgħu jintefgħu in-nomini tal-kandidati li se jkontestaw għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. U minnaħa tal-Partit Nazzjonalista konfermati 8 kandidati li se jkunu qed jikkontestaw għall-MPs bilan li Malta ikolla vuċi aktar b'saħħitha fil-Parlament Ewropew. Intant matul il-jum komplew jitqasmu d-dokumenti tal-voti. It-qassim qed isir kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija. U għandu jibqa' għaddej sa nhar il-ġimgħa 10 jew is-sibt 11 ta' Mejju skont id-distrett elettorali. Biex jingħataw id-dokumenti fid-dar irid ikun hemm xi persuna responsabbli u li ma tkunx taħt is-16 sena biex tirċievi u tiffirma għad-dokumenti għal-votazzjoni. Dokumenti li din id-darba jitqasmu mill-Pulizija bl-użu ta' app fuq telefon ċellulari. L-early voting se jsir fl-ewwel ta' Ġunju, ġimgħa qabel il-votazzjoni propja. U dawk li jgħixu barra l-pajjiż jistgħu jikkuntattjaw lill-kumpanija KM Malta Airlines li qed toffri titjiriet sussidjati.